L-ambjent li għex fih Soldanis kif jaffettwa il-mod kif niseġ id-djalogi? Mela, jiena naħseb il-perjodu illi f'għex fih Soldanis, ġifieri u kiteb fih, ġifieri lejn nofs is-seklu 18, huwa perjodu fejn is-soċjetà Maltija kienet diġà iffurmata ġifieri il-klima neċessarju biex anke tinħoloq klassi ta' nies tal-ħsieb. Bla dubju ta' xejn Soldanis huwa wieħed mill-esponenti l-iktar prinċipali, l-iktar importanti ta' dal-kunċett. Il-kontradizzjoni probabilment illi kien iħoss Soldanis bħala persuna kienet prinċipalment minħabba l-fatt illi hu għadda ħafna minn żmien tiegħu għawdex li huwa ambjent rurali. Però jidher minn dak li jikteb hu stess illi kien jippreferi atmosfera aktar imħalta, aktar kosmopolitana. U allura il-fatt illi kien iqatta ħafna żmien fiż-żona tal-port, prinċipalment il-belt ġifieri, enitu biex jiżviluppa ċertu kunċetti illi naħseb illi kun importanti ħafna għalih. Tant kienu importanti li hu kien kapaċi fid-djalogi, pereżempju, jiddistingwi bejn is-soċjetà rurali illi hu kien espost ħafna liha, kif ukoll is-soċjetà li qatta ħafna żmien jgħix magħha, hija soċjetà ta' taħlit tal-popolazzjoni tal-belt. U allura ssib bilanċ f'Deda Soldanis, issib bilanċ solidu illi forsi f'nies oħrajn, pereżempju ta' qablu, jew forsi f'nies oħrajn ta' warajh ta' qablu, pereżempju qed jiġi f'moħħi b'damlu mod Gianfrancisca Bela li jgħix 100 sena qablu bażikament u li kiteb della deskrizzjoni di Malta. Jew pereżempju warajh nagħmlu mod ftit warajh il-Konti Ċantar, jew anke aktar il-qudiem nies oħrajn tas-sekli li ġew wara. Dik iċ-ċertu sens ta' umanità li ssib Soldanis fihom ma ssibux daqshekk, jew ikunu aktar superfiċjali minnu fil-mod kif iħarsu lejn l-affarijiet.